Aktar prodotti lokali fuq l-ixkafif tal-ħwienet u fil-menus tal-ikel u għalana ħari ta' inizjattiva mħabbra mill-Malta Food Agency biex tajn l-produtturi l-aktar dawk żgħar jindirizzaw l-sfidi biex jidħlu jew jespandu fis-suq. Permezz tal-Business Expansion Pilot Initiative, il-produtturi jistgħu jiksbu sa 70% kofinanzjament fuq investiment marbut ma' branding, ippakjar, it-tikkettjar, it-testjar tal-prodott, loġistika u konformità ma' standards tas-suq. Qed nistiednu lil produtturi lokali biex jekk għandhom prodott li jixtiequ jiżviluppawh u jwassluh għand il-konsumatur, jirrikorri lejna lejn il-Malta Food Agency biex inkunu nistgħu insostnu u naraw dak kollu li hemm bżonn. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo qal l-appoġġ finanzjarju ser ikun sostanzjali biex il-produtturi jsiru aktar kompetittivi. Se nagħmlu kofinanzjament ta' 70% tal-invoices kollha illi jonfqu il-produtturi lokali, speċjalment dawk żgħar, biex jagħmlu rebranding, marketing, kif ukoll pjattaforma diġitali biex għalhekk nagħmluhom aktar sostenibbli. Intant, eluf ta' nies attendew għall-Agrifair li tellet fit-tmiem il-ġimgħa li għadda f'Taqali u li ġabret flimkien is-setturi tal-agrikoltura, s-sajd, l-akwakultura u d-drittijiet tal-annimali. Matul il-fiera nġabru madwar 60,000 euro bris il-Malta Community Chest Fund Foundation. Il-Ministeru qal li l-tendenza qawwija għal dan l-avveniment kienet xhieda tal-interess dejjem ikber fis-setturi primari u tal-apprezzament lejn il-ħidma tal-bdiewa, ir-raħħala u s-sajjieda.